Il-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal ġie ppreżentat bir-rapport tal-inkjesta indipendenti li tmexxiet mill-imħallef emeritu Lawrence Quintano taħt lat dwar l-inkjesti li kienet tikkonċerna s-servizzi ta' natura soċjali li ngħatat Nicolette Girxi. Nicolette Girxi ta' 48 sena nqatlet mill-eks sieħeb tagħha l-Irlandiż Edward William Johnston ta' 50 sena fl-appartament tagħha fis-Swatar fit-12 ta' Awwissu li għadda. Fi-stqarrija ntqal kif fl-aħħar ġranet il-Ministeru ppreżenta dan l-istess rapport fl-intir tiegħu lill-familja ta' Girxi u biqbil ġew ippubblikati rakkomandazzjonijiet li joħorġu mill-istess rapport konklusiv. Il-Ministeru qal kif jibqa' dejjem kommess li s-servizzi soċjali kollha offruti f'pajjiżna jiġu dejjem imtejba. Fost 12 rakkomandazzjoni li ħarġu minn din l-inkjesta indipendenti hemm kif għandu jkun preżunt li risk assessment għandu jsir minn kull min imur jilmenta fejn innota li numru kbir ta' nies jażlu li ma jagħmluhx għal dan tenna li jkun aħjar li jsir waqt li titħalla l-għażla tal-opt-out. Rakkomandazzjoni oħra tgħid li għandu jkun hemm numru ħafif ta' telefon bi 3 figuri li jkollu pubbliċità kbira fuq il-mezzi tax-xandir u tal-istampa waqt li d-Dipartiment tas-Servizzi Soċjali għandu jibda jagħmel kampanji ta' għarfien li jġelu lil dak li jkun jintebaħ bil-periklu li jkun għaddej minnu u fejn għandu jmur għall-għajnuna. Ġie notat kif f'Malta diġà għandna servizz stop li jintuża għall-aggressuri u ntqal li jekk hemm bżonn dan jespandi u jinkludi fih psikjatri u psikologi li jistgħu jgħinu biex titrażżan dik il-vjolenza li titnissel minn rabja. Ġew irrakkomandati wkoll lezzjonijiet apposta fir-4 u l-5 klassi tas-sekondarja li fihom issir enfasi fuq l-ugwaljanza bejn in-nisa u l-irġiel u li ħadd m'għandu dritt jerfa' jdeh fuq ħadd ieħor. L-inkjesta Quintano tajt ukoll kif l-ordnijiet ta' protezzjoni għandhom joħorġu malajr kemm jista' jkun mill-maġistrati tal-Assa u li dawn jeħtieġ jiżdiedu u sakemm isir dan il-kawżi pendenti u li għadhom ma bdewx jinstemaw jitqasmu bejn kulħadd. Saħaq li jkun tajjeb li jingħata taħriġ lill-ġudikanti permezz ta' seminar biex kulħadd ikun jaf aktar dwar dan is-suġġett. Mara li għad ilha u qed tkun medda li jekk ma twaqqafx itqala se ssirilha offiża gravi jew li tinqatel għandha tingħata għajnuna mill-ewwel u jekk hemm bżonn jinstabilha post għalija tfal minorenni f'xelter. L-inkjesta tajt ukoll li l-irġiel għandhom id-dritt li jkollhom l-istess protezzjoni meta jressqu il-menti tagħhom u dan skont ma jitlob l-artiklu 45 tal-Kostituzzjoni ta' Malta li ma jippermettix diskriminazzjoni għabbażi ta' sess. Jingħad li għandu jinħatar kumitat li jżomm taħt għajneh fuq l-iżviluppi kollha li għandhom x'jaqsmu ma' dan il-qasam u li fih jista' jkun hemm persuna li tirrappreżenta lill-Pulizija, oħra lid-Dipartiment tas-Servizzi Soċjali u oħra lill-Amministrazzjoni tal-Qorti. Tali kumitat ikun jista' jara jekk iżdiedux it-talbiet tal-għajnuna, jekk żdiedux il-kawżi fil-qorti, x'miżuri jistgħu jittieħdu u jistudjaw miżuri ġodda li qed jittieħdu f'pajjiżi oħrajn u li jistgħu jkunu applikati hawn f'Malta.